Tkabbir ekonomiku robust kliem il-Kummissjoni Ewropea dwar l-ekonomija Maltija f'rapport ta' tbassir ekonomiku tar-rebbija. F'dan ir-rapport jispikkaw il-kummenti pożittivi dwar l-ekonomija Maltija filwaqt li Malta tikseb riżultati ferm aħjar minn ta' pajjiżi oħra. Ir-rapport jikkonferma li Malta se tiqpa' tara tkabbir ekonomiku. Dan anke grazzi għall-investiment kbir li isir f'diversi proġetti. Jingħad ukoll li fl-inflazzjoni mistennija tkun ikkontrollata r-riżultat tal-miżura ta' traħħis fil-kontijiet tal-enerġija. Skont dan ir-rapport it-tisħiħ fil-qagħda finanzjarja ta' pajjiżna mistenni jibqa' dej ukoll b'ritmu tajjeb. L-istess rapport jinnota wkoll kif l-attività ekonomika f'Malta tul l-2013 tat sorpriża. Sorpriża li r-rapport jiddiskrivija bħala waħda pożittiva. Dan fid-dawl li l-ekonomija kibret bi 2.4%. Fil-waqt li jirrikonoxxi li d-deficit tas-sena 2013 kien inqas minn tas-sena ta' qabel, iżid jgħid ukoll li tul din is-sena dan mistenni jerġa' jkun taħt kontroll. Intant il-programm ta' ċittadinanza b'investiment huwa fost il-miżuri msemmija li jistgħu jikkontribwixxu għal aktar tħul mill-Gvern. L-ewwel reazzjoni tal-Prim Ministru Joseph Muscat għal dan ir-rapport kienet waħda ferm pożittiva. F'intervista fuq One Radio tkellem kif ma kienx sorpriż. Huwa rapport li għalina mhuwiex sorpriża għax qed jikkonferma dak illi nafu, dak illi ħdimna dwaru, qed jikkonferma il-fatt u it-titlu tar-rapport huwa fil-fema tiegħi importanti ħafna Robust Growth Outlook. U din għalina hija punt importanti ħafna għaliex bitkabbir ekonomiku huwa l-mod ta' kif dan il-gvern qed jirnexxielu li joħloq ix-xogħol, qed jirnexxielu li jnaqqas id-deficit, qed jirnexxielu li jitfa' aktar flus fil-bwiet tan-nies. Għall-Prim Ministru Joseph Muscat dan huwa sinjal ieħor dwar id-direzzjoni li qabad il-gvern. Jien nemmen li fil-waqt li nridu nibqgħu realistiċi u nħarsu l-affarijiet b'mod kawt ħafna, naħseb li din hija bla dubju ta' xejn mod ieħor konferma oħra illi pajjiżna mixi fid-direzzjoni tajba.